Il-Prim Ministru Robert Abela wara bosta snin ta' ftaħir fuq in-numri mingħajr konsultazzjoni xierqa ma' dawk li għaddew u għadhom jgħaddu minn diffikultajiet varji, issa qal li jrid jiffoka fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq dwarha għal żmien twil. F'Għawdex Robert Abela tkellem dwar kif din il-viżjoni meħtieġa għal pajjiżna ser tiffoka fuq il-kwalità u wara snin twal jinjora l-appelli kontinwi tal-Partit Nazzjonalista, issa qed jisħaq li wasal iż-żmien sabiex dan il-pajjiż jagħmel il-qabża li tant għandu bżonn biex bekk spiċċajna ħlejna 12 sena sħaħ. Il-qalba lejn il-kwalità. Jiġri jekk hemm kelma waħda li għalija tissimbolizza din il-viżjoni, tkun il-mixja minn numri għal waħda ta' kwalità. F'kull settur li qegħdin nitkellmu dwaru. Il-Prim Ministru għal żmien twil injora l-problemi ċari li ġew enfasizzati min-nies mill-imsieħba soċjali, mill-oppożizzjoni u mis-sidien tan-negozji u l-għaqdiet tal-konsumaturi, b'riżultat li l-poplu qed iħallas prezz qares. Il-mexxej Laborista min-naħa tiegħu saħaq illi sa Ottubru il-konsultazzjoni fuq din il-viżjoni ser tkun lesta għaliex sissa għadha biss pjan fuq il-karta. Jiġifieri dak il-prodott li rridu nagħlqu sal-aħħar tat-tielet kwarta din is-sena jrid ikun jiġbor ġo fih. Mhux neċessarjament se naqblu f'kollox għax ħajkollok punti ta' diverġenza. Fid-dokument li preżenta l-Gvern hemm il-ħsieb li l-Istat jerġa' jidħol fi ftehim mal-privat f'dak li għandu x'jaqsam is-settur tas-saħħa. Madankollu meta kien mistoqsi minn Net News, Robert Abela evita għal kollox milli jirrispondi domanda sempliċi dwar kif ser jevita li jerġa' jdaħħalna f'dil fraudolenti bħal dak tal-Vitals u Steward u kif qatt ma jista' jitwemmen meta jippreżenta idea ta' dan it-tip. S'issa din nitkellmu fuq x'jista' jkun u fuq il-kif u fuq spekulazzjonijiet. Jiġifieri dwar kif il-proġetti eventwali ta' investimenti ulterjuri Sigura li mhux ħajkun hemm frodi bħalma kellna però. Skużi? Sigura li mhux se jkollna frodi bħalma kellna. Jiena il-governanza li biha ħanitkellem fuq l-2020 il-qudiem titkellem waħedha l-governanza tajba li mxejna biha. Il-Gvern baqa' jħallas il-Vitals. 13 il-qudiem saru riformi kbar mill-2013 sal-2020 saru riformi kbar fil-qasam tal-governanza wkoll. Jiġifieri qlibna ta' taħt fuq dan il-pajjiż. Intant fis-tqarrija l-Partit Nazzjonalista insista li l-viżjoni 2050 trid tisarraf f'azzjoni konkreta għal ġid komuni u għall-kwalità ta' ħajja aħjar dan minħabba l-fatt li għal żmien twil il-Gvern injora l-problemi ċari li ġew enfasizzati. Fil-waqt li l-viżjoni 50 li ġiet imnedija hija pass fid-direzzjoni tajba, il-Partit Nazzjonalista jemmen bi sħiħ li wasal iż-żmien li n-nies jaraw ir-riżultati konkreti u ċari u mhux biss wedi vojta u pjanijiet fit-tul li qatt ma jaraw id-dawl.